Mijiet ta' persuni minn tfal sa' anzjani ħadu sem fil-pellegrinaġġ li jsir ta' kull sena f'Ħażabbar kif inhi tradizzjoni dawk li jieħdu sem f'dan il-pellegrinaġġ propju jsuqu l-muturi u r-roti wara xbija tal-Madonna tal-Grazzja. Dan il-pellegrinaġġ huwa avveniment ferm popolari f'Ħażabbar dan hekk kif il-Madonna tal-Grazzja hija wkoll il-patruna tas-sewwieqa ta' muturi. L-ewwel li waslu Ħażabbar kienu l-muturi li telqu mill-Mosta u ftit wara waslu r-roti li telqu mir-Rabat. F'kummenti ma' Net News l-Arċiprit ta' Ħażabbar Dun Rodrik Camilleri spjega aktar dwar is-sinifikat ta' dan il-pellegrinaġġ. Kien il-Papa San Giovanni Paolo II illi ta' il-grazzja lil dan is-santwarju li l-Madonna tal-Grazzja tkun il-protettriċi il-patruna tal-motoċiklisti u taċ-ċiklisti. Hekk huwa mument ta' ferħa lina li nilqgħu quddiem dan is-santwarju il-tant persuni li jsuqu l-muturi fuq gżiritna, il-tant persuni li jsuqu r-roti fil-gżira tagħna hekk biex flimkien nieħdu l-barka ta' Alla bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Huwa spjega kif dan il-pellegrinaġġ beda fl-1951 u kull sena kompla jikber, hekk kif illum il-ġurnata mijiet ta' persuni jkunu ferm ħerqanin sabiex jieħdu sem f'dan il-pellegrinaġġ. Dan il-pellegrinaġġ oriġinarjament beda fin-1951, ġifieri daqshekk ilu jsir jekk Alla jrid dalwaqt niċċelebraw il-75 sena tiegħu minn mindu beda dan il-pellegrinaġġ tal-muturi u tar-roti. Min-naħa tiegħu il-Viċi Arċiprit ta' Ħażabbar Gilin Camilleri qal li dan il-pellegrinaġġ illaqqa ħafna nies flimkien fil-waqt li joħloq atmosfera mill-isbaħ. Juri l-imħabba ta' mhux biss missirijietna dak li għadda ma' illum il-ġurnata lejn Omna Marija fiha naraw il-figura ta' Om u dak li għandna bżonn fis-soċjetà tal-lum li xi ħadd li persuni jkunu maħbubin u dan nistgħu nagħmluh permezz ta' Omna Marija u permezz li nkunu flimkien u maqogħdin u ngħixu ma' xulxin f'dak kollu li aħna nagħmlu li ġejja mill-fidi tagħna li nkunu flimkien anke f'dawn il-mumenti flimkien ma' Omna Marija u ma' xulxin bħala proxmu. Giulia Falzon għal Net News.